Mijiet ta' persuni attendew biħġarhom fl-Esplora fejn qed titella esperjenza immersiva marbuta ma' xjenza tal-karozzi ta' tlielaq. Dan l-avveniment bl-isem ta' Gears and Wheels, The Science of Racing Cars qiegħed jesebixxi diversi aspetti ta' xjenza marbuta mal-motorsport b'kollaborazzjoni ma' tim tal-Formula Student fiħda l-Università ta' Malta UM Racing. Fil-fatt dan it-tim kompost minn studenti fiħda l-Università ta' Malta minn diversi fakultajiet qiegħed jesebixxi diversi stands marbuta mal-parteċipazzjoni tagħhom fil-Formula Student. Fost l-oħrajn it-tim qed jesibixxi l-karozza li s-sena li għaddiet rebħet it-telqa prinċipali ta' dan l-avveniment li tella f'Silverstone ir-Renju Unit. Aparti minn hekk l-istess studenti tellaw numru ta' stands fejn fihom qegħdin jispjegaw aspetti differenti tal-karozza tagħhom lill-pubbliku li jżu l-Esplora. Segretarju ġenerali ta' tim Kirsty Joe Zammit innotat magħna li ma partit huma l-aktar li ġibdu l-interess tal-pubbliku. Naħseb l-iktar li marru n-nies fuq għajja tal-Magna, ovvjament, tara Magna fir-realtà u naħseb ukoll in-naħa tal-carbon fiber fejn qed nuru kif nagħmlu n-nose, kif nagħmlu s-sit, l-steering tal-karozza dawn isiru kollha in-house ġall-Università minn studenti kemm tal-engineering kif ukoll studenti anki tal-BCom eżempju qed jistudjaw il-business. Lilin minn dak imtella mit-tim tal-Università, fl-Esplora tellet sezzjoni tal-eSport b'kollaborazzjoni ma' eSports Plaza fejn qed tiġi organizzata kompetizzjoni bejn kull min jattendi. Il-qofol ta' dan l-avveniment qiegħed jintlaħaq propju bl-introduzzjoni ta' Racing Simulator fl-Esplora li inkorbora fih l-intelligenza artifiċjali u anke teknoloġiji tar-realtà virtwali. Aktar dwar dan tkellem magħna l-kap tal-Esplora Olaf McKay. Introduċejna kif qed taraw warajja karozza immersiva b'teknoloġija tal-VR u AI ukoll hija l-ewwel darba li qed nintroduċu dawn l-affarijiet ġewwa l-Esplora hawnhekk mill-familja qegħdin jieħdu pjaċir ukoll qegħdin jużaw din it-teknoloġija wkoll u jesperjenzaw dan it-tip ta' mudell ta' karozza li qed insibu hawnhekk fejn prattikament ikunu qishom qed isuqu karozza letteralment tat-tiġrija immersiva f'dik it-teknoloġija per se. Għada il-ħadd se titella l-aħħar ġurnata ta' dan l-avveniment bejn l-10 ta' filgħodu l-5 ta' nofsinhar fl-Esplora l-Kalkara. Aktar informazzjoni tista' tinkiseb minn fuq il-paġna ta' Facebook tal-Esplora.